Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Tiftakru kemm hemm xhur f'sena? Ekku, 12! Jannar, Frar, Marzu, April, Mejju, Ġunju, Lulju, Awwissu, Settembru, Ottubru, Novembru u Diċembru. Ara, basket tal-qasab. Jien tgħidx kemm inħobb immur xi piknik fil-kampanja. Miegħi nieħu basket tal-qasab mimli b'xi ħobs u xi frott. Mejju ikun perfett biex in-nies imorru piknik għax f'Mejju it-temp la jkun kisa ħafna u lanqas ħun. Mbagħad f'Ġunju, Lulju u Awwissu it-temp ikun sħun ħafna. L-iskola tispiċċa u mmorru l-baħar biex nogħmu, niklu xi ġelat u nibnu xi kastell tar-ramel. Fix-xhur tas-sajf ikollna ħafna frott tajjeb, bħad-dullieħ u l-bettieħ. F'Mejju, Ġunju, Lulju u Awwissu f'Malta u Għawdex niċċelebraw ħafna festi. Nisimgħu l-banda, naraw il-proċessjoni u nixtru l-qubbajt. Arawni x'il-bist, il-basket tal-iskola. F'liema xahar ifakkarkom il-basket tal-iskola? Li fakkarni fix-xahar ta' Settembru. F'Settembru kulħadd ikun ħerqan biex imur lura lejn l-iskola. U wara Settembru, tiftakru li ma xahar jiġi jibda b'littra O. Ekku Ottubru. F'Ottubru it-temp jerġa' jibda jiffriska ftit u ħafna siġar jibdew iwaqqgħu il-weraq. U din, tafu x'ngħidula din? Qara ħamra. Il-qara ħamra tfakkarni ħafna fix-xahar ta' Novembru. U l-aħħar xahar, tiftakru li mu? Diċembru! Ix-xahar favorit tiegħi għax f'Diċembru niċċelebraw il-milied! Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan għax sama aħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.